Il-Ministru għall-Internu Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija spjega li huwa ma kellux jaqsam fil-każ ta' korruzzjoni fix-xiri taż-żejt. Mallija qal dan meta fil-qorti xehed kif artikli li deru fuq is-sit Malta Right Now fi frar tas-sena l-oħra kienu libellużi, hekk kif insinwaw li hu u David Farrugia Sacco kienu mdaħla f'dan il-każ. Dan wassal biex Mallija għamel kwerela li waslet għal libel kriminali kontra l-eks Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Borch Olivier. Mallija qal li t-titlu ta' artiklu minnhom li kien jgħid 3 laburisti involuti fil-każ tax-xiri taż-żejt kellu l-iskop li jnaqqas il-ġieħ u r-reputazzjoni tiegħu. Il-Ministru qal li seta' lanqas inkiteb l-artiklu għax it-titlu kien libelluż biżżejjed. Kompla jgħid li huwa ta' ċans lil Paul Borch Olivier biex ikun irtirat dak li ntqal jekk kien żball. Minflok, Borch Olivier kompla jsostni l-allegazzjonijiet li kienu deru. Il-Ministru Mallija qal li huwa qatt ma kellu involviment fil-każ imsemmi u lanqas kien jaf b'xi fatti relatati miegħu. Qal ukoll li Tony De Bono u Chris Farrugia kienu talbuh biex jassistihom f'każ ta' miżappropriazzjoni ta' George Farrugia. Mallija żied li wara li ntlaħaq ftehim bejn it-3 persuni huwa dera lihom bħala rappreżentant legali, iżda l-każ ma kellux jaqsam max-xiri taż-żejt.